Kif issa għaddi ġimgħa mis-sentenza tal-Qorti tal-Appell dwar id-dil fraudolenti ta' 3 starijiet, jidher li l-inkjesta maġisterjali brabta ma' dan il-każ waslet ukoll biex tkun konkluża. B'sorsi jindikaw li l-inkjesta tinsab fl-aħħar stadju tagħha. U allura dan ifisser li l-eluq ta' din l-inkjesta kapaċi jkollu riperkussjonijiet serji għall-Gvern. Il-gazzetti illum u Malta Today spjegaw li din l-inkjesta maġisterjali li propju bdiet fl-2019 wara talba li saret mill-Għaqda Repubblika se tkompli żżid it-tensjoni li diġà teżisti fil-qalba tal-Partit Laburista. Dan apparti li din inkjesta immexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella kapaċi twassal għal investigazzjonijiet fuq diversi persuni fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Ministru Edward Scicluna li llum huwa l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, kif ukoll l-eks Ministru Konrad Mizzi. Bosta membri tal-Labor u Ministri tkellmu għal Malta Today irrikonoxxew il-fatt li din l-inkjesta maġisterjali se toħloq sitwazzjoni serja ħafna, hekk kif hemm possibilità kbira li Joseph Muscat jitpoġġa taħt investigazzjoni. Boħrajn jgħidu li daw kollha involuti f'dan id-dil fraudolenti għandhom jerfgħu responsabilità sabiex issir ġustizzja totali, kbar kemm huma kbar ir-riperkussjonijiet. Dan fil-waqt li oħrajn qed jibqgħu jippuntaw lejn Roberta Bela bħala l-persuna li baqa' jippompja miljuni kbar f'dan id-dil meta kien jaf li kien hemm il-frodi, tant li hu stess prova jbiddel il-ftehim iżda ma rnexxilux. Għaldaqstant tal-kemm id-dejta ta' meta se tiġi ppubblikata din l-inkjesta maġisterjali brabta mal-konċessjoni ta' 3 starijiet għadha mhix magħrufa, kollox jindika li pajjiżna se jerġa' jsib ruħu f'sitwazzjoni simili għal dik li esperjenzajna fl-2019 fl-eqel ta' kriżi politika u għal darb'oħra jgħidu r-rapporti fil-gazzetti tal-ħadd Joseph Muscat se jkun fiċ-ċentru ta' dan it-taqlib kollu.